Dan il-miliet l-Esplora se jitrasforma ruħu fil-fabrika STEM ta' Santa Claus fejn se jkun hemm varjetà meraviljuża ta' shows interattivi, workshops hands-on kif ukoll wirjiet interessanti relatati max-xjenza u li se jkunu adattati għal viżitaturi ta' kull età. Matul dan il-perjodu l-viżitaturi huma mistiedna jattendu l-Esplora biex fl-ispirtu tal-festi jidħlu fid-dinja affaxxinanti tas-suġġetti STEM. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zzoparditanti għalli dan l-avveniment huwa eżempju ċar tal-impenn li jiġi żgurat li t-tfal u ż-żgħażagħ ikollhom l-opportunità li jesploraw,jesperimentaw u jitalmu f'ambjent li jqanqal il-kurżità u l-potenzjal tagħhom. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ jattendi biex jiskopri l-maġija assoċjata ma' dawn il-ġranet ta' festi billi josserva l-miliet mill-lenti tal-innovazzjoni u t-teknoloġija. Kull min jattendi dan l-avveniment se jiskopri xi rwol għandha x-xjenza u kif din taffettwa diversi aspetti tal-miliet mill-ikel staġjonali għal meravilja tar-robotika u t-teknoloġija spazjali fost oħrajn. Il-kap tal-Esplora Olaf Mackay tenna li din hija esperjenza unika għal pubbliku u jittama li jqarbu l-familji flimkien biex joħolqu memorji dejjema filwaqt li jifhmu aħjar il-versatilità u l-importanza tax-xjenza u s-suġġetti STEM li huma l-qofol ta' dan iċ-ċentru. L-avveniment se jkun qed jittella bejn il-21 ta' Diċembru u l-31 ta' Diċembru, bil-5 ta' Diċembru u l-1 ta' Jannar esklużi. Il-ħinijiet tal-ftuħ se jkunu bell-10 ta' filgħodu u s-7 ta' filgħaxija.